Il-Malta Public Transport qed tibqa' tinsisti li min-naħa tagħha qatt ma ħallit karozzi tal-linja fi triq jagħtu servizz għar-riskju tas-sigurtà u s-saħħet il-pubbliku u x-xufiera tagħha. Dan kif matul il-jum ta' tnejn il-Kap Eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella flimkien ma' Senior Manager tal-UHM responsabbli bit-taqsima tat trasport Kenny Tabela kellhom laqa mal-ogħla uffiċjali tal-kumpanija. Dan wara li fis-Sunday Times of Malta Vella spjega li aktar minn xarejn ilu l-UHM kienet ordnat lil membri tagħha fil-Malta Public Transport jirrifjutaw illi jobdu ordnijiet sabiex jiċċertifikaw karozzi tal-linja bħala tajbin triq meta ma jkunux. Joseph Vella insista illi l-ilmenti li rċevew huma kienu jaqblu ma' narrativa ta' Claudio Kutajjar, supervisor fih dan il-kumpanija li fetaħ protest ġudizzjarju iffirmat mill-avukati Jason Azzopardi u Chris Buzietta fejn qal fost oħrajn illi ġie meddet għax ma rridx jagħti l-barka tiegħu biex numru ta' karozzi jibqgħu jinstaqgħu fit-triq għaliex derlu li ma kinux tajbin biex joffru servizz. Fil-protest ġudizzjarju ġew preżentati ritratti bħala prova tal-ħsarat f'diversi vetturi. Il-Kap Eżekuttiv tal-UHM spjega ma' Net News illi fil-jiem li ġejjin se jkunu qed isiru aktar laqat bejn l-Union u l-Kumpanija tat Trasport Pubbliku fil-preżenza wkoll ta' supervisors. Joseph Vella stqarr li dan se jkun qed isir bl-intenzjoni illi l-affarijiet ikunu aktar ċari għal ġid mhux biss tal-impjegati iżda anke tal-pubbliku u daqstant jekk hemm xi inċertezzi dawn jiġu solvuti. Intant il-kumpanija qed tibqa' tiċħad l-allegazzjonijiet fil-konfront tagħha filwaqt li saħqet li se tkun qed tiddefendi r-reputazzjoni tagħha anke b'azzjonijiet legali.